Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U ti nilqakom nerġgħu għal-darba nkunu komunità virtuali, komunità li titlob flimkien, komunità li tiċċelebra l-Eukaristija tal-ħadd. U allura qegħdin dan ir-raba' ħadd tal-Għid, għadna qegħdin dan il-perjodu qaddis fejn aħna msejħin biex kuljum ngħixu il-ferħ tal-Għid il-Kbir. U dan ir-raba' ħadd tal-Għid huwa magħruf bħala il-ħadd tar-Rajiet Tajjeb u nitolbu b'mod speċjali għal vokazzjonijiet. Jien anke nixtieq inħeġġeġ biex forsi nkunu naqra iktar interaktiv hekk bejnietna f'dan il-laqgħat tagħna f'dawn il-quddies tagħna. Dawk li jkunu qed isegwuna jekk jixtiequ pereżempju jiktbu talba fil-kummenti jew inkella anke taħsbu m'hemmx għalfejn tiktbu imma taħsbu talba partikolari jew intenzjoni partikolari. U mbagħad anke waqt il-mument tat-talb li konna wara il-Vanġelu wara l-Priedka nkunu nistgħu wkoll inresquhom lil Mulej bħala komunità kif aħna. Fil-bidu tal-quddies aħuti nitolbu maħfra lil Mulej, illum forsi tajjeb nitolbuh maħfra mod speċjali ta' meta konna xi ftit naġal mitlufa, ta' meta tbedna minn idejh, ta' meta tbedna mill-merħla tiegħu, nitolbuh dak il-Mulej li dejjem jiġi ifittixna dak li anke lest jagħmel sagrifiċċju għalina biex jerġa' iħabbibna ma' qalbu. Int Mgħallem tajjeb tagħna, Mulej ħniena. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħniena, Kristu ħniena. Int Sultan ħanin tagħna, Mulej ħniena, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollu. Berkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna il-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nhar il-Għid il-50, Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil Lut bleħen qoli. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu Mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra l-aħwa
x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom, indmu u jitammet kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom. U intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u issihom billi qalilhom. Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliem u tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Assan minn wieġbu flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm u jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqari jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu it-tjieba u l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, jekk tagħmlu t-tajjeb u ssofru t-tbatija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontum sejħa, għax Kristu wkoll bagħat għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel ebda dnub u ebda erq ma nstab f'ommu, meta jruħ ma weġibx bit-tajjir, meta bata ma jeddiċ, imma ħalla fidejn l-imħallef ġust. U tabba bid-dnubietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għal dnubiet u ngħixu għal ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal naċ mitlufa, imma issa rġajtu lura għand ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Il-kelma tal-mulej. Jiena ir-raj it-tajjeb, jgħid il-mulej. Jien nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan, glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal, tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu. U hu isejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu
għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu, iżda huma ma femux x'rid jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti. Iżda in-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ħuti aħna ħiġbija ta' raj fil-Knisja hija xi ħaġa li tidħol ħafna kontinwament kważi fid-diskors tagħna anke mingħajr ma nagħtu każa. Pereżempju, jekk ngħid li forsi nisimgħu frażi bħal pjan pastorali. Anke sempliċement il-kelma pasturi li aħna nassoċjawha mal-miliet, mal-presepju. Anke l-fatt li fi knejjes oħrajn, fi gruppi kristjani oħrajn, u anke f'ċertu pajjiżi anke assisin kattoliċi, jisejħulhom pastor. Huma kollha din il-kelma pastor huma kollha marbutin ma' din ix-xbija ta' raj, għax din l-idea ta' raj, ovvjament pastor ġejja minn pastor li hija bil-Latin, hija biex ngħidu hekk fid-DNA tagħna, fid-DNA tagħna bħala insara u fid-DNA tagħna anke ġejjin mir-reliġjon ludija li minnha ħarġet ir-reliġjon Nisranija. Fil-fatt interessanti naraw li anke fi żmien Ġesu minkejja li r-rajja kienu disprezzati kważi, jiġifieri n-nies ma kinux jitrattawhom b'rispett, anke minħabba li x-xogħol tagħhom kien kontinwament iżommhom f'kuntatt mal-bejjem u allura f'ċertu ħmieġ. Ix-xogħol tagħhom kien full-time 24/7 u allura kontinwament ma setgħux joqogħdu jieħdu l-ġurnata off is-sibt, ma setgħux joqogħdu jsegwu ir-regoli tad-dieta tal-ħasil tat-talb li seta' jsegwi ħaddieħor. Kienu meqjusin bħala l-qiegħ tas-soċjetà. U sa frattant minkejja din l-idea baxxa, minkejja din l-idea ħażina li kienu jsofru r-rajja fi żmien Ġesu, imma xorta waħda fit-Testament il-Qadim Alla ma jiddejjaqx jadotta din ix-xbija ta' raj għalih innifsu. U lanqas jiddejjaq juża Ġesu. Fil-fatt il-Vanġelu li kellna llum huma mill-kapitlu 10 ta' San Ġwan imma kontinwament f'diversi passaġġi oħrajn fl-Iskrittura fit-Testament il-ġdid insibu din l-idea ta' raj. Wieħed mill-iktar salmi popolari, jekk ngħidu s-salm 22-23, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma nqosni. Anka naħseb min ma jemminx jafu bl-amment daqskemm nisimgħu mod speċjali funerali huwa xi ħaġa li qiegħda fil-kultura popolari. Allura ħuti nixtieq nagħmel naqra riflessjoni magħkom kif tidħol din ix-xbija ta' raj xi tfisser għalina. Għax aħna maħniex bħal kultura ta' żmien Ġesu fejn ir-rajja kienu kontinwament xi ħaġa li huma jaraw, in-naċ kienu xi ħaġa li huma jieklu regolarment, in-naċ is-suf tagħhom kienu jiddependu minnu anki għasħana, kienu jużawhom ukoll fis-sagrifiċċji fit-tempju. Aħna lina dik ir-realtà tar-rajja u tan-naċ hija naqra iktar imbeda minnha. Aħna jista' jkun hawn tfal u żgħażagħ li qatt ma raw raj ta' veru fit-triq. Kien hemm storja ħelwa dwar tifla ta' xi 7-8 snin li huma qaltilha binti qaltilha l-bajt minn fejn jiġu. Għax l-omma ġiet konxa li din it-tifla ma kellix awareness anke tan-natura tal-ħolqien tal-annimali li jipprovdulna lejxin tagħna. U dik it-tifla qaltilha mhux mis-supermarket, jiġifieri awtomatikament qisu ninsew ir-realtà fejn titħammeġ idejk ma' dawn l-annimali. U allura forsi tajjeb li nifhmu għalfejn Ġesu juża din ix-xbija u xi tfisser għalina. Mela, ix-xbija ta' raj għall-poplu ludi kienet xi ħaġa qawwija ħafna. Ir-raj għalihom kien dejjem qisu s-Sultan David li minn raj sempliċi tan-naċ imma l-mulej jitieħ upgrade kbir u jagħmlu s-Sultan ta' Iżrael. U l-istess qawwa li David fit-tfulitu f'żożitu kien juża biex jiddefendi n-naċ, issa Alla jagħtijielu jew ikabbarilu biex jiddefendi l-poplu tiegħu. U allura dik l-idea ta' raj dejjem tibqa' Alla kif qedna iktar kmieni ma jiddejjaqx juża dik ix-xbija għalih innifsu. Hawnhekk fil-Vanġelu għandna l-istess lil Ġesu li jieħu din ix-xbija ta' raj, imma d-darba ssir naqra iktar komplessa din l-idea ta' raj, għax Ġesu ma jitkellimx biss dwaru nnifsu bħala raj, imma jsemmi wkoll il-bieb.
jgħid jiena il-bieb li minnu jidħlu jħorġu n-naġ. U din forsi ma nifhmuhiex aħna x'kien jiġri. Fil-kultura ta' żmien Ġesu, qed ngħid dawn id-dettalji biex anke nifhmu għalfejn għax jekk ma nafx għalfejn qed tintuża xbija, mhux ħanifhem il-meaning tagħha. Kien ikollhom il-maqjel li kien ikun qisu nafal magħluqa fejn kienu joqogħdu n-naġ kollha ħdejn xulxin u kien ikun hemm bieb wieħed minn fejn jidħlu u minn fejn joħorġu dawn in-naġ. Imma ħafna drabi ma kienx ikun hemm gate bħalma jkollna aħna, jiġifieri allura tinfetaħ u tingħalaq, imma bil-lejl meta n-naġ ikunu daħlu f'dak il-maqjel, wieħed mir-rajja kien jorqod mimdud propju fid-daħla ta' dak il-maqjel. U allura n-naġ ma setgħux joħorġu għax ir-raj kien ikun qiegħed hemmhekk fil-bieb u huma ma kinux ħajaqbżu minn fuqu. Imma laqqas setgħu jidħlu anke annimali slavaġ li attakkaw in-naġ għax kieku ir-raj mill-ewwel kien jinduna bihom, kien ikun nasu ħafif apposta, u jiddefendi lin-naġ tiegħu. U allura kienet tkun mezz anke ta' salvazzjoni, ta' ħelsien, ta' protezzjoni għal dawn in-naġ. U allura meta Ġesu jgħid jiena il-bieb, in-nies meta jisimgħu dik il-kelma mill-ewwel kellhom jifhmu Ġesu huwa dak ir-raj li jagħti ħajtu jimtett biex jipproteġi lin-naġ. U din hija xi ħaġa interessanti ħafna. U Ġesu jkabbara jerġa' din iġbija għax mhux sempliċement iħallija hemmhekk. Ġesu meta jagħti xbija tiegħu bħala raj mhux sempliċement biex lilna jagħtina ċertu comfort, ċertu faraġ, imma Ġesu jużaw ukoll biex lilna jiċċallenġjana. U kif qedtilkom fil-bidu tal-quddiesa l-aħwa, f'dan il-rabaħat tal-lejt, aħna niċċelebraw dak li jissejjaħ jum il-vokazzjonijiet. U b'mod speċjali llum niffokaw għal weekend f'sena, niffokaw naqra iktar mis-soltu fuq il-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. U appuntu niffokaw fuq dawn il-vokazzjonijiet ta' dawk li anka jagħtu ħajjithom biex jaqdu lil poplu talla bħala rajja fil-ħajja saċerdotali, fil-ħajja reliġjuża, propju minħabba li ir-raj irid ikun ix-xbija tagħhom. Ir-raj irid ikun it-template tagħhom. U Ġesu jgħid xi ħaġa qawwija ħafna fil-Vanġelu li tbeżżani, daqs kemm tinkoraġġini tbeżżani. Għax Ġesu jgħid ġew oħrajn qabli imma ma għaddewx mill-bieb u allura kienu briganti u ħallelin. Isu Ġesu qed jgħid li anki għalina ir-rajja tal-Knisja tiegħu, jekk aħna rridu nkunu rajja ta' veru, irridu naqblu mal-mudell tiegħu. Jien niftakar meta kont iżgħar qed ngħidu xi 23 sen ilu qabel dħalt is-seminarju, iktar 24 sen ilu, kont mort insellem saċerdot anzjan mill-Mosta, anka biex nitolbu l-barka tiegħu, nitolbu anka jitlob miegħi, u tani talba kitibili bil-Latin niftakar fi ktieb tat-talb li huwa tani, u din it-talba tgħid: O Ġesu twajjeb, għamel li jien nkun saċerdot skont il-qalb tiegħek. Għamel li jien nkun saċerdot skont il-qalb tiegħek. Jiġifieri il-kejl ta' kemm ir-rajja fil-Knisja jkunu rajja tajbin huwa kemm jaqblu ma' Ġesu li huwa l-bieb. Ħanestendi ftit din il-metafora, ħanestendi ftit din ix-xbija tal-gejt, tal-bieb li Ġesu jagħtina. Ftakru meta konna żgħar konna naraw xi cartoons, il-ġimgħa l-oħra miet dak li kien ipinġi Tom and Jerry, dak li kien ħoloq Tom and Jerry, ma mhux bil-fors Tom and Jerry biss, meta kien ikollok xi karattru li jaħrab minn ġo xi kamra u jħalli l-marka tiegħu fil-bieb, imma mhux faqa l-bieb, imma ovvjament bil-mod komiku tal-cartoons, iħalli marka tiegħu, jiġifieri li tara qisu l-outline tiegħu, tara silhouette tiegħu. U jiena nipprova nimmaġina. Kieku aħna jekk ngħidu verament li Ġesu huwa l-bieb tagħna, nistgħu ngħidu li kieku ngħaddi kieku jkun hemm outline ta' Ġesu. Mhux qed nitkellem fiżikament għax kieku jien għandi trabil kbir biex ngħaddi mill-outline ta' Ġesu. Kif ngħidu l-outline spiritwali, il-qalb ta' Ġesu, l-emozzjonijiet ta' Ġesu. Kieku jien ngħaddi minn dak il-bieb. Darba xi ħadd bagħat li video fuq Facebook ta' xi waħda minn dawk il-programmi tat-television Ġappuniżi. Il-programmi ta' television Ġappuniżi huma partikolari għall-aħħar. Fejn ikun hemm competition ta' dawn diversi nies naħseb ikunu lesti biex jaqgħu għaċ-ċajt, ikunu fuq pool enormi, qegħdin qishom fuq catwalk, u dawn iridu jaqbżu iwadbulhom lejhom qisha barrier, forma ta' outline ta' xi ħadd. Allura immaġinaw outline qiegħda hekk pereżempju, jew xi ħadd qiegħed jaqbeż. U dawn kif tasal din qiegħda ġejja lejhom, huma fuq dan il-catwalk eżatt kif tasal fuqhom din il-barrier huma jridu jaqbżu biex jgħaddu minn ġo dik il-ħofra eżatt, minn ġo dik it-toqba eżatt kif tkun qiegħda dik il-ħofra qudiemhom. S'intendi ħafna minnhom ma jirnexxilhomx jagħmluha. Dawk l-outlines l-ewwel jibdew sempliċi, pereżempju bniedem wieqaf u allura ħafna drabi jirnexxilhom jgħaddu minnha,
Immiktar ma l-outline tkun komplessa, ħafna drabi dawn jispiċċaw jitħablu fiha, jaqalaw daqqaw jispiċċaw fil-pool. Ġesu joffrinna outline komplessa ħafna li jenna r-rajja. Ġesu jitlobna biex nkunu nixbħuh fil-qalb tiegħu. Jekk jiena bħala raj fih dan il-Knisja, minix lest li nkun nixbaħ lil Ġesu li jħobb akkost tas-sagrifiċċju. Jekk minix lest nixbaħ lil Ġesu li jinżel arkubtejh jaħsel riġlejn id-disċipli tiegħu. Jekk minix lest nixbaħ lil Ġesu li kien lest jissallab għal maħbubin tiegħu. Jekk minix lest nixbaħ lil Ġesu li jimbagħad jiġifieri jsofri mibeda, jsofri disprezz għax jgħallem il-verità dwar l-imħabba tal-Alla dwar il-ħniena tiegħu, dwar il-qdusija li Alla jitlob minn kull wieħed waħda minnha, allura mhux posti li nkun raj fih dan il-Knisja. Għax ma nkunx qed noffri lil Ġesu, imma nkun qed nofri lil innifsi kopja f'ira ħafna ta' Ġesu. U allura dik hija challenge l-aħwa li aħna anke meta nitolbu għal vokazzjonijiet mhux biss nitolbu għalihom bħala numru, imma nitolbu għal vokazzjonijiet ta' kwalità biex ngħidu hekk, jiġifieri ta' vokazzjonijiet għaddisin li jixbħu l-qalb ta' Ġesu, li jixbħu dak li Ġesu għandu f'qalbu għall poplu tiegħu. Dik dwar ir-rajja, imma rridu ngħidu kelma żgħira dwar in-naċ ukoll għax aħna lkoll parti minn din il-merħla, fl-aħħar mill-aħħar għandna kemm għandna rajja mill-Papa l-isfel, imma r-raj il-kbir jibqa' Ġesu. U Ġesu jagħtina ċ-ċavetta ta' kif aħna nistgħu nkunu rajja skont il-qalb tiegħu. U xejdina Ġesu? Dawk li jisimgħu leħnu. In-naċ ħafna drabi fil-maqjel kienu jkunu ħafna naċ minn diversi imrieħel differenti, għax ir-rajja kienu jippuljaw ir-riżorsi tagħhom flimkien jibnu dan il-maqjel, in-naċ bil-lejl meta jkunu hemmhekk għall-ken għall-irdos tal-maqjel kienu jitħaltu. Imma filgħodu kull raj kien jibda jgħajjat lin-naċ tiegħu u ma kienu jinġabru warajh u joħodhom biex jieklu. Mela in-naċ kienu jarfu il-vuċi, il-leħen tar-raj tagħhom. Ħafna drabi r-raj kien ikollu anke laqgħa mal kull waħda minnhom, kien jarafhom, kien jaf id-difetti tagħhom, kien jaf is-saħħa tagħhom, kien jaf dak li hu tajjeb, dak li hu dajjeb fihom ukoll. L-istess ħaġa Ġesu jixtieq jagħmel magħna jekk aħna nħalluh. Jiena nagħmilha mistoqsija lili nnifsi. Jekk jiena nixtieq inkun raj skont il-qalb tiegħu, imma il-leħen tiegħu kemm nafu? U l-leħen tiegħu fejn irrid insir nafu l-aħwa? Mhux fl-Iskrittura, fil-kelma tal-Alla, anke fil-ħajja tagħna bħala Knisja, fit-talb profond, fit-talb anka privat, fit-talb fiskiet fil-qalb tiegħi fejn nisma' lil mulej ikellimni u jgħallimni. U allura ħuti l-festa tal-lum tpoġġi responsabilità fuqna lkoll. Kemm fuq dawk li l-mulej sejħilhom biex ikollhom rwol iktar ta' leadership fih dan il-Knisja. U anke fuq dawk li huma fl-aħħar mill-aħħar ilkoll kemm aħna membri ta' din il-merħla sabiħa ta' Ġesu. Li aħna nisimgħu il-vuċi tiegħu, li aħna nkunu nafuh, li aħna nħallu lilu jiffurmana skont ir-rieda tiegħu. Għandna ħafna ħuti li jridu jkunu modelli, templates għal ħajjitna. U inti tara anka nies li jadottaw stil tal-biss, stil ta' xar biex jaqbel ma' dawk li huma l-idoli tagħhom. Jekk Ġesu li jitlobni nixbħu f'ċertu affarijiet, mod speċjali fil-qalb, fil-ħniena, fil-qdusija tiegħu, kemm jiena lest li nipprova nagħmel din il-ħaġa. Jalla l-mulej verament jagħtina din il-grazzja li aħna jkollna rajja fih dan il-Knisja. Ejja nitolbu, ir-rajja ma jiġux mix-xejn, minn fostna jridu jiġu, minn fost il-familji tagħna jridu jiġu, saċerdoti u reliġjużi qaddisin skont il-qalb ta' Ġesu. Imma nitolbu li anke bħala merħla aħna nkunu merħla qaddisa, li nkunu merħla li tixbaħ lil Ġesu, li aħna nkunu merħla li għandha l-istess valuri, l-istess atteġġament tar-raj tagħha. U allura kif iħares lejn il-fqir, kif iħares lejn id-dajjef, kif iħares lejn dak li jiżbalja, kif iħares lejn dak li għandu bżonn, kif iħares lejn dawk li huma fit-tarf tas-soċjetà, l-iktar foqra li marġinati. Jekk aħna bħala naċ nikbru bil-mod il-mod biex inkunu dejjem skont il-qalb tar-raj tagħna, allura nkunu verament merħla li tagħti ġieħ lir-raj tagħha. Nagħmlu mument żgħir ta' skiet fejn aħna inħallu l-kelma tinfet fil-qlub tagħna. U tiflimkien ejjew nistqarru il-fidi tagħna permezz tal-kredu. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien.
Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponsju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fhom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U bħala komunità ninresqu it-talbiet, ix-xewqat, il-bżonnijiet tagħna quddiem il-mulej, fiduċjużi li huwa jisma' dawn il-bżonnijiet tagħna u jagħtina dak kollu li jgħinna fil-ħajja u fil-qdusija tagħna. Nitolbu l-ewwel għall-Knisja biex il-Knisja b'mod speċjali permezz tar-rajja tagħha timxi dejjem skont il-qalb ta' Ġesu. U allura tfittex in-naġa l-mitlufa, iddewwi l-ġrieħi tagħha. Nitolbu llum ukoll biex il-mulej iżejjen il-Knisja tiegħu b'ħafna vokazzjonijiet qaddisa għal ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu, ismana, nitolbu mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li għandhom missjoni li jkunu rajja anke fuq livell ta' soċjetà. Allura nitolbu wkoll għal dawk li bħalissa għandhom deċiżjonijiet qiebsa x'jieħdu fis-soċjetà. Nitolbu għalihom biex il-mulej jigwidhom permezz tal-Ispirtu Santu, biex anke l-mulej jagħtihom qalb ġeneruża għal dawk li huma l-iktar fil-bżonn. Nitolbu, ismana, nitolbu b'mulej. Nitolbu għal morda kollha. U speċjali anke dawk li qegħdin iħabtu wiċċhom ma' din ir-realtà preżenti tal-coronavirus. U nitolbu wkoll għal dawk li jduru bihom akkost ta' ċertu sagrifiċċju, anzi akkost ta' ħafna sagrifiċċju, nitolbu għalihom biex il-mulej jipproteġihom, jagħtihom il-ħarsien u l-fejqan tiegħu. Nitolbu, ismana, nitolbu b'mulej. Nresqu it-talb li intkom battu, ħuti li intom ktibtu fil-kummenti tagħkom, li intom anke għandkom fil-qalb tagħkom. U allura talba l-fejqan, talba l-protezzjoni, talba l-laqda fil-familji tagħna, talba l-rikonċiljazzjoni. Nresquhom kollha quddiem il-mulej li jaf x'inhu taġita għalina u nitolbuh biex jilqaħħom u jagħtina dak li verament għandna bżonn. Nitolbu, ismana, nitolbu b'mulej. Issir qaddis dawn it-talbiet kollha nresquhomlok fl-isem qawwi ta' Sidna Ġesu Kristu li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Take my heart, take my soul, take my mind and I will give my thoughts, give my all, give my life to follow you. Take my hands, take my breath, take my dreams and I will lift my eyes, lift my faith, lift my voice and worship you. Take my heart, take my soul, take my mind and I will give my thoughts, give my all, give my life to follow you. Take my hands, take my breath, take my dreams and I will lift my eyes, lift my faith, lift my voice and worship you. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna il-fuq, nerfaw lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna hekk sewwa u xieraq.
Sewa xiraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem, bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu qomna l-kol għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena. U l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. U għall-inti sam il-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li jinġabar hawn u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna il-kollu liedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk inti ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-għażiż li hu waħdu il-ġust tali lu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, ried jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratt il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerret fuq is-salib ħal kalċi miml-imbit. Reġa' ratt il-ħajr, taħli l-ħbiebu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għid tagħna u slim tas-sewa għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmien tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġġa tiegħu nofrulek o Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin fit-tieba tiegħek ħares bħarsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-kol fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu. Għenna nħejju l-miġġa ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha.
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Mulej Ġesu inti ir-raj it-tajjeb tagħna. U jekk inti r-raj u jekk inti l-mudell ta' kull raj li tixtieq li jkun hemm fil-Knisja tiegħek, allura kif nistgħu ma nersqux lejk? Kif nistgħu ma nkunux gburejn li aħna parti minn din il-merħla? Kif nistgħu ma nkunux gburejn li għandna fed-dej li għandna Salvatur kbir bħalek mulej dak ir-raj li kien lest għax huwa r-raj ta' veru, għax huwa r-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Grazzi mulej ta' din l-imħabba infinita tiegħek nitolbuk li aħna dejjem mhux biss niftaħru bil-fatt li aħna dixxibli tiegħek imma inħallu din tkun sejħa kontinwa kuljum biex aħna dejjem iktar inkunu skont il-qalb tiegħek, biex aħna dejjem iktar nixbħu, biex aħna dejjem iktar noqorbu lejn dak li inti tixtiequ toħlu mal kull wieħed u waħda minna. Ħalli jekk verament mulej inkunu merħla waħda taħt raj wieħed. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
U qabel nagħmlu t-talba tal-aħħar u nirċievu l-barka tal-aħħar nixtieq nintroduċilkom lil Clive, dak li anka kien magħna llum biex jaqranna lezzjonijiet. Clive huwa seminarista u minħabba li dan huwa il-ħadd tal-vokazzjonijiet allura ħajaqsam magħna esperjenza żgħira, jinkoraġġina ftit. Clive, nistiednek tiġi hawnhekk. Kif qal Father Brendan jiena Clive għandi 34 sena u seminarista qiegħed fit-tieni sena tiegħi. Naħseb waħda mill-ewwel esperjenzi li mmarkat tal-ħajja tiegħi kienet mit-kelli 14 fejn mort irtiru fiha esperjenza xi ħaġa qatt ma kont esperjenzajt qabel. Esperjenzajt li mħabba Alla b'mod intimu, b'mod aktar profond fil-ħajja tiegħi. Niftakarni nox minn dan l-irtiru ngħid jiena rrid ngħix ħajti nagħmel x'nagħmel biex naqsam mal-oħrajn din l-esperjenza li jiena kelli Alla. Sembra tkomplejt nikber, l-ewwel għamilt l-ewwel degree tiegħi kien bħala fl-inġinerija u gradwajt bħala inġinier. Mbagħad għamilt masters fil-finanzi u x-xogħol tiegħi kien fil-finanzi, kien fl-investimenti. Skemm bdejt naraf ukoll li ħajti rid nagħtiha. Għaraft li s-sejħa ta' kull Kristjanija li jagħti ħajtu għal ħadd ieħor. Però llum aħna nislura nara li kien hemm biża' fija, ma kienx hemm biża' li nkun assis essaċ, imma kien hemm biża' li ningħata. Kont naf li kelli żewġ options biex ngħidu hekk, jew li nagħti ħajti lil Alla billi nagħti ħajti lill-Knisja permezz taċ-ċelibat, jew kellha nagħti ħajti lil Alla billi nagħti ħajti il-familja li jkolli familja. U tnejn huma kienu jbeżżawni. It-tnejn kienu qisu naħħu l-libertà b'xi mod kien din il-biża'. Sakemm ftit snin ilu mort kont qiegħed waqt irtiru u b'xi mod anki f'mument ta' talb din il-biża' f'għidu qisha telqet, qisha ġiet fix-xejn. L-ewwel ħaġa li tred f'qalbi kienet din ix-xewqa li nagħti ħajti lil Alla billi nagħti ħajti lill-Knisja billi nkun saċerdot. Mbagħad minn hemmhekk bdiet tfittxija tiegħi biex nara fejn u kif issa x'ħan nagħmilha fil-prattika. U allura l-istedina tiegħi waħda sempliċi biex kull wieħed minna verament ma jibżax jagħti ħajtu lil Alla. Ix'inhi l-vokazzjoni tiegħek jekk jux li jkollok familja jew tagħti ħajtek bħala saċerdoti jew bħala reliġjuż biċ-ċelibat li ma tibżax. X'naħseb ngħid għalija naħseb li l-iktar forsi triq diffiċli ma naħseb hija l-iktar waħda sabiħa u l-iktar waħda weighted. Għalhekk il-messaġġ tiegħu għal biex ma tibżax u tfittex dak li proprju hemm fil-qalb tiegħek għax dak li hemm fil-qalb tiegħek huwa dak li jrid Alla minnek. U bħalma jkollna kull ġimgħa aħna flok ikollna l-avviżi tal-parroċċa jkollna xi għajnuna, jekk f'dawn l-aħħar 3 ġimgħat dejjem offrejna xi għajnuna li tista' tgħinna fil-ħajja tat-talb tagħna b'mod speċjali f'dan iż-żmien fejn aħna pratikament magħluqin. Illum nixtieq nippreżentalkom inizjattiva li saret mill-Malta Catholic Youth Network u l-Kummissjoni Djoċeżana taż-Żgħażagħ Gozo f'Għawdex fejn ħolqu din l-inizjattiva li jisimha Cito li tfisser malajr jew ħaffef bil-Latin. U din se tkun mument ta' talb, ta' riflessjoni, se tkun trasmessa il-ġimgħa 8 ta' Mejju fuq is-social media tal-Malta Catholic Youth Network u l-KDZG, jiġifieri l-Kummissjoni Djoċeżana Żgħażagħ ta' Għawdex. Se tkun mument ta' talb ta' riflessjoni fejn anke bħala żgħażagħ din organizzata miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ. U se tkun qiegħed hemmhekk biex propju jirriflettu flimkien jitolbu flimkien dwar it-tema tal-World Youth Day li jmiss f'Lisbona. Marija qamet u marret tħaffef lejn l-għoljiet. Din insibu f'Luqa 1 kapitlu 1 vers 39 għalhekk anke dak is-sens ta' ħeffa għalhekk Cito malajr ħaffef. Inħeġġukom biex anke din l-inizjattiva tkunu parti minnha il-ġimgħa 8 ta' Mejju fit-8 ta' flaxija fuq is-social media tal-MCYN, Malta Catholic Youth Network u KDZG, Kummissjoni Djoċeżana Żgħażagħ Għawdex. Nitolbu. Mulej inti ir-raj tajjeb tagħna, ixħed ħarsa ta' sliem lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-dem għażiż ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-ferħ u fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. In my wrestling and in my doubt, in my failure, you won't walk out. My God's love will see me through. You are the peace in my troubled sea. Oh, oh, you are the peace in my troubled sea. My lighthouse, shining in the darkness, I will follow you.
You will carry me safe to shore, safe to shore. I won't fear what tomorrow brings. With each morning I'll rise and sing. My God's love will see me through. You are the peace in my troubled sea. Oh, you are the peace in my troubled sea. My lighthouse, shining in the darkness, I will follow you. Oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore, safe to shore, safe to shore, safe to shore. Far before us, you're the brightest. You will lead us safe to shore. Far before us, you're the brightest. You will lead us through the storms. Far before us, you're the brightest. You will lead us through the storms. My lighthouse, shining in the darkness, I will follow you. Oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore.